Il-Fakultà dwar il-Benesseri Soċjali fl-Università ta' Malta ppubblikat rapport dwar l-iżolament fil-ħabs Malti. Rapport li għandu l-għan li jqajjem kuxjenza u jiftaħ it-triq għal dibattitu dwar is-sistema korrettiva f'pajjiżna. Id-dokument jagħti ħarsa lejn is-sitwazzjoni preżenti fil-ħabs b'mod partikolari is-solitary confinement jew l-iżolament tal-priġunier. Prattika li hija meqjusa li tikser id-drittijiet umani. Il-proċess ta' iżolament iħalli effetti negattivi ferm fuq il-fiżjoloġija u l-psikoloġija tal-bniedem jgħid dan l-istudju. Dawn l-effetti jistgħu jibdew jinħassu mill-priġunier fi żmien ftit jiem biss li jitpoġġa f'iżolament. L-effetti jistgħu jinkludu wkoll ħsara kbira fl-istat emottiv tal-individwu u priġunier jista' jispiċċa fi stat ta' ansjetà u depressjoni riżultat ta' din it-tip ta' korrezzjoni. Min barra l-effetti emottivi u psikoloġiċi hemm ukoll dawk fiżjoloġiċi fejn persuna li tkun iżolata tista' ssir sensittiva żejjed għal stimoli bħal dwar u ħsejjes. L-effetti jistgħu jestendu għal problemi fil-muskoli u letarġija. Wieħed jista' wkoll jitlef il-ħiliet soċjali tiegħu u jesperjenza dik li hija magħrufa bħala mewt soċjali. Dan jinkludi soċjofobija jew li wieħed jitlef l-abilità li jinteraġixxi ma' persuni oħra. L-impatt negattiv ma jinħassx biss mill-priġunieri. Ir-rapport jgħid ukoll kif uffiċjali tal-ħabs jitkellmu dwar livelli ta' stress ferm ogħla meta jaħdmu fis-sezzjoni tal-iżolament. Ir-rapport jgħid li l-prattika tal-iżolament hija kontroproduttiva fl-għanijiet tagħha meta wieħed iqis l-impatt negattiv ferm li jħalli fuq kull min involut fil-proċess. Id-dokument jipproponi riforma sieħa fil-leġiżlazzjoni, inkluż emendi fil-liġijiet tal-kapitlu 9 fil-Kodiċi Kriminali u tneħħija ta' klawżoli marbuta ma' iżolament. Dan isostni li s-sistema tal-ġustizzja f'pajjiżna għandha tinvesti fi strutturi riabilitattivi u ta' servizzi tal-kura speċjalizzati li jkunu kapaċi jiffurmaw priġunieri li joħorġu minnhom bħala ċittadini responsabbli u mhux bil-kontra. Ir-rapport jikkonkludi li metodi bbażati fuq biża' ma jikkontribwixxu assolutament xejn. Dan ir-rapport tlesta ftit tal-ġranet wara li l-Partit Nazzjonalista ħabbar sensiela ta' proposti fil-qasam korrettiv, proposti li ntlaqgħu tajjeb ferm minn bosta entitajiet u persuni li ħidmithom tmiss ma' dan il-qasam.